Jekk ikun fil-gvern il-Partit Nazzjonalista iżomm l-iskema ta' ċittadinanza b'investiment. Iddikjara dan Simon Busuttil, l-istess kap tal-Oppożizzjoni li fl-aħħar 3 snin attakka l-iskema qatta bla ħabel u prova juża biex jagħmel ħsara lil pajjiżna f'istituzzjonijiet Ewropej. Però meta mistoqsi f'intervista ma' The Sunday Times, Simon Busuttil qal biss li l-PN fil-gvern jirrevedi l-iskema. Fl-ebda ħin ma qal li jneħħiha għax skontu anke jekku kontra tagħha. Saħansitra wasal biex qal li hemm skemi simili li wieħed għandu jinkoraġġihom. Id-dikjarazzjoni ta' Busuttil tistona ferm mat-ton aggressiv li hu id-deputati tiegħu u l-midja tal-Partit Nazzjonalista għadhom jadottaw fil-konfront tal-iskema. Għalkemm imbagħad hemm deputati uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista li għandhom interess f'ditti li ħadmu l-iskema u minnhom idaħħlu eluf ta' euro. Lil dawn Simon Busuttil iddefendihom għax qal dawn ma jistgħux ma jagħmlux dak li llum huwa parti mis-sistema legali ta' pajjiżna, f'kelma oħra jistgħu jdaħħlu l-flus minn skema li jopponu. Il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li għalkemm Busuttil jgħid li mhux se jneħħih u jattakkah il-ħin kollu huwa l-uniku wieħed approvat mill-Kummissjoni Ewropea u jikkontribwixxi għat tkabbir ekonomiku. Tant li jissemma ta' sekwit fir-rapporti tal-Aġenziji tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu.